Is-suċċess li qed tikseb Malta huwa riżultat tal-fatt li l-Gvern huwa ffukat fuq il-ħtieġa li l-pajjiż jibqa' jattira investiment sostanzjali. Ikkummenta dwar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista fuq One Radio. Ix-xogħol trid taħdem għalih u jien gburi li qed ninvesti l-ħin tiegħi u li għandna gvern illi dawn l-affarijiet jagħmilhom illi jiġri wara n-nies biex jiġu jinvestu f'Malta. Fisser kif l-investiment ifisser ukoll li tmexxija tal-pajjiż tkun lesta tiddeċiedi. Li tieħu d-deċiżjonijiet u li tkun lest illi in-nies li jridu jinvestu titkellem magħhom, temmilhom l-affarijiet ċari u tkun lest illi tikkomunika. Qed jispikka wkoll il-mod kif l-investiment li qed jiġi lejn pajjiżna huwa diversifikat. Wara l-enerġija u s-saħħa issa qed tispikka l-edukazzjoni. Il-Prim Ministru deskriva l-pluralizmu fil-qasam tal-edukazzjoni bħala importanti. Qal li bit-twaqqif tal-American University of Malta flimkien mal-iskejjel u l-istituzzjonijiet li diġà għandna f'pajjiżna se jinħoloq ċentru ta' eċċellenza fil-qasam tal-edukazzjoni. Irrefera għall-għażla tal-post fejn issir l-Università. Sostna kif il-Gvern irid li ssir fin-naħa ta' isfel ta' Malta u propona sit għalkemm lesta d-diskussjoni. Hawn ukoll wieħed irid jifhem li kull post fih vantaġġi u żvantaġġi. Issemma Rikasli, mela le ma nikkonsidrawx Rikasli, imma rrid nikkonsidra affarijiet oħra. Tgħidli xiex li pratikament nofs il-films li jiġu Malta, li jiġu ffilmjaw Malta, jiffilmjaw parti mis-set tagħhom ġewwa Rikasli. Il-Prim Ministru fakkar kif fl-istess żona tal-kosta ta' Marsa Scala kien imbena l-impjant ta' dranaġġ ta' Barkat li ħa 60 tomna art. Sar ukoll il-proġett ta' Smart City li ħa 360 tomna li fuq l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ukoll ma ħassitx qalba dwar żoni ta' żvilupp. Fakkar ukoll kif il-Gvern ħaħsib li jsir park naturali ferm ikbar miż-żona proposta l-Università li hija ta' 90 tomna art. Mistoqsi dwar l-iskandlu ta' Għawdex, il-Prim Ministru tkellem dwar il-liġi tal-whistleblower u t-tneħħija tal-preskrizzjoni għal politiċi. Iddeskrivihom bħala importanti f'każi bħal dan. Li huwa xi ħaġa totalment ġdida fl-istorja tal-pajjiż. Dan mhuwiex kwistjoni ta' tfih ta' tajn. Din hija kwistjoni fejn il-kors tal-ġustizzja ħa il-kors tiegħu u l-ġustizzja qiegħda titwettaq u qed tidher illi qed titwettaq. Aspetti ieħor brabta ma' dan l-iskandlu huwa dak li seta' kien jaf il-kap tal-Oppożizzjoni li fuq dan il-każ kellu laqgħa mal-whistleblower iktar minn sena ilu. Ma naħseb li Dr. Bużutti li jagħmel sewwa. Illi he comes clean. U jgħid sew u jiffriska naqra l-memorja tiegħu. X'kien intqal f'dik il-laqgħa. U nagħmilulu dan l-appell għax naħseb li hemm issa il-kredibilità politika tiegħu fin-nofs.